Raġel ta' 46 sena minn San Pawl il-Baħar instab mejjed fis-sigħat bikrin tal-ħamis filgħodu fi triq il-Qawra il-Qawra. Il-Pulizija qalet li kien għal-ħab tal-4:09 tal-ħamis filgħodu wara li daq l-alarm ta' kafetterija meta ġiet infurmata li x'aktarx kien hemm persuna ġewwa. Il-Pulizija tad-Distrett tal-Qawra marret immedjatament fuq il-post u nnotat li fil-ħanut ma kien hemm ħadd iżda il-bib ta' ħġieġ kien imkisser u fuq barra kien hemm ħafna dmija. Minnu fih il-Pulizija bdiet l-investigazzjonijiet tagħha u segwiet it-traċċi tad-demm fit-triq ta' quddiem blokka ta' appartamenti li tinsab faċċata fuq in-naħa l-oħra tal-istess triq. F'tarax ta' semi-basement il-Pulizija lemħet raġel wiċċu l-isfel fadira demm. Il-Pulizija qed taħdem fuq it-teorija li l-vittma li hu Malti żvina u li pprova jaħrab minn fuq il-post iżda eventwalment miet. Minnu fih intalbet l-assistenza ta' tim mediku li wasal ftit tal-ħin wara, iżda sfortunatament ir-raġel ġiet ċertifikat mejjed fil-post. Bil-każ ġiet infurmata il-Maġistrat tal-Assa Lara Lonfranco li fetħet inkjesta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.